Hemm ħafna teoriji ta' xi jħaxxin u x'ma jħaxxinx, x'għandek tevita u x'm'għandekx tevita. Waħda mill-aktar donna popolari f'dal pajjiż għal xi raġuni isa xi ħaġa ta' Malta biżdi. Illi jekk tieħu l-carbohydrates u l-protein flimkien ħatħaxxen. Mela, bażikament din hija ħrafa minn dawk ta' żmien eżopu. Illi inti il-carbs, jekk pereżempju tieħu għal tal-kelma il-patata mal-protein bħal pereżempju chicken għax ħatoħodhom flimkien ħajħaxnu hija ħrafa. Il-problema normalment tkun meta inti tieħu kwantitajiet kbar illi ħajħaxnu. Għax kemm carbohydrates u kemm proteini f'ammonti moderati inti għandek bżonnhom, speċjalment jekk tkun qed tagħmel training intensiv biex taħraq ix-xaħam. Alright? Dik importanti ħafna. Ħrafa oħra hija illi is-sopop iħaxxen ukoll. Mela, alright, forsi jkun hemm kondizzjonijiet li minħabba fihom inti ġismek qed iżomm ċertu ilma, imma mhux l-ilma li inti qed tieħu mas-soppa li qed iħaxnek, huwa l-ilma tajjeb dak li jgħidu l-water retention li ġismek qiegħed iżomm illi huwa l-problema. Mela mhux għax ħadd tieħu s-sopop jew għax ħadd tixrob iktar ilma, iktar ħażżomm ilma f'ġismek, m'għandux jaqsam xejn. Anzi, is-sopop u l-ilma jagħmlu ħafna ġid biex anke jgħinu dak il-water retention jitnaqqas. Issa, però hemm xi ħaġa illi vera meta noħduha flimkien hemm ċans qawwi illi aħna neħxinu biex ngħidu hekk u r-risposta hija iva. Mela meta aħna fl-istess ikla nieħdu ammonti għoljin ta' carbohydrates u ta' fats, ġismek ħajamel dak li jgħidulu fat storage mode. Iġifieri, u kif ħajbda jiffunzjona b'ċertu mod illi ħajżomm iktar xaħam. Milli kieku dak l-istess ammont ta' fats, pereżempju, inti minflok ħadthom mal-protein. Jew inkella kieku minflok inti ma ħadd dawk il-fats u l-carbs flimkien kif qed ngħidu. Dawk l-istess carbs minflok ħadthom mal-protein. Mela avolja inti forsi stajt toħodhom f'ħinijiet differenti tal-ġurnata. Il-fatt li ħadthom flimkien dawk il-fats u dawk il-carbs, alright? F'ammonti mhux qed ngħidu ammonti żgħar ta' ammonti moderati u ammonti naqra kbar, sabu illi ġismek iva ħajidħol f'dak li jgħidulu fat storage mode. Fejn għax inti qed ittieħ żewġ tipi ta' enerġija daqsxejn qawwijin u żewġ tipi ta' enerġija li hu jippreferi, għax il-ġisem tajjeb tkunu tafu, illi jippreferi l-aktar li juża huma l-carbohydrates biex jużhom ta' malajr, u l-fats u jħobbhom għax ovvjament ħajatuh enerġija anke għal iktar tul ta' żmien, eċetera. Allura meta inti ħadthom flimkien, ġismek iktar ħajżomm xaħam, iktar ħajżomm enerġija milli inti tixtieq. U da mhux biex nallarmakom, però anka allura nistgħu nibdew nifhmu anke għalfejn il-famuż junk food, jekk pereżempju naqbdu ġas burger, illi din apporti li jkollha ħafna carbohydrates pereżempju fil-panina biex ngħidu hekk u mbagħad il-majones u mbagħad is-sauces, ikun hemm ħafna fats fosthom fiż-żejt. Allora nistgħu nimmaġinaw għalfejn pereżempju din il-burger hija perikoluża. Iċ-chips l-istess. Mela ċips minn nifisha il-patata proċessata hija għolja ħafna fil-carbohydrates. Plus li ħanżidula żejt. U dak iż-żejt erġa' jissaħħan biex ikompli anke iktar jifferoċja ruħu fejn jitlu kaloriji. Mela llum dal-parir ħanatik. Carbohydrates u fats toħodhomx flimkien b'ammont moderat u għar minn hekk f'ammont toli, però jekk ħa toħodhom issepara il-ħin fix-xejn inti ħa toħodhom. Ħalli inti aħjar ikollok nerġa' ngħidlek pereżempju il-carbohydrates mal-protein jew inkella il-fats mal-protein milli ammont għoli ta' carbs ma' ammont għoli ta' fats għax ġismek ħajjagħmel dak li jgħidulu fat storage. Niltaqgħu.